Il-Partit Nazzjonalista huwa kontra il-legalizzazzjoni tal-kannabis. Id-Deputat Nazzjonalista Chris Said tenna l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar dan is-suġġett waqt dibattitu dwar il-legalizzazzjoni tal-kannabis li kien organizzat f'Għawdex miċ-Ċirkolo Gozzitano. Chris Said qal li l-Partit Nazzjonalista jaqbel li l-vittmi ta' droga jingħataw għajnuna u mhux kastik u fakkar fid-diversi inizjattivi li ħa-Gvern Nazzjonalista biex jgħin lill-vittmi ta' droga, fost dawn it-twaqqif ta' diversi aġenziji bħall-Oasi u l-Caritas. Chris Said fakkar li fil-kariga tiegħu bħala Ministru għall politika Soċjali nieda politika nazzjonali dwar id-droga bis-sem ta' numru ta' esperti fil-qasam. Huwa fakkar li l-Partit Nazzjonalista huwa favur l-użu tal-kannabis mediċinali u l-produzzjoni tal-kannabis mediċinali f'pajjiżna. Fid-dibattitu ħadet sehem ukoll is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia li qalet li l-Gvern irid itemm il-konsultazzjoni tiegħu dwar dan is-suġġett sa tmiem din is-sena u qalet li l-kannabis se tkun legalizzata għal persuni tal-fuq minn 21 sena u li jkunu miktuba f'reġistru. Qalet ukoll li l-kannabis se tkun tista' tinxtara minn postijiet ikkontrollati mill-Gvern. Fl-istess dibattitu kemm l-Alternattiva Demokratika kif ukoll l-Organizzazzjoni Relief kienu favur il-legalizzazzjoni tal-kannabis. Min-naħa l-oħra l-Oasi u l-Partit Nazzjonalista tennew il-pożizzjoni tagħhom kontra l-legalizzazzjoni tal-kannabis. Chris Said saħaq li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra l-legalizzazzjoni tal-kannabis għax meta wieħed isaqsi lilu nnifsu iridx li wliedu jieħdu l-kannabis, ir-risposta tkun le. Huwa fakkar li f'pajjiżna għaddejja kampanja qawwija kontra t-tipjib u l-legalizzazzjoni tal-kannabis ixxejjen għal kollox din il-kampanja huwa staqsi jekk il-legalizzazzjoni tal-kannabis hijiex biss reazzjoni minħabba li pajjiżna falla fil-gwerer tiegħu kontra droga. Huwa rrefera wkoll għal dak li xehed espert tossikoloġiku barrani fil-qorti ta' Għawdex din il-ġimgħa meta tkellem fuq l-effetti devastanti li l-kannabis tħalli fuq il-moħħ, partikolarment meta tkun imħalta mal-alkoħol.